Il-qagħda fil-Libja kienet fuq nett tal-aġenda tal-laqgħa bilaterali bejn Malta u l-Emirati Arab Magħquda. Dan meta l-Prim Ministru Joseph Muscat laqa f'Kastilja lill-Ministru għall-Affarijiet Barranin ta' dan il-pajjiż, ix-Xejk Abdullah bin Zayed Al Nahyan. It-tnejn qablu li din il-kwistjoni fir-reġjun qed tinkwieta ħafna pajjiżi u għandha tkun indirizzata b'attenzjoni. Filwaqt li nnota li mhux qed jistenna li ż-żewġ pajjiżi jaqblu fuq kull tema diskussa, il-Prim Ministru Muscat qal li jinsab fiduċjuż li jkun hemm soluzzjonijiet sodi maqbula bejn iż-żewġ naħat. Min-naħa tiegħu ix-Xejk Al Nahyan qal li hu jemmen li għandna nibnu relazzjoni bilaterali biex naffaċċjaw il-vjolenza u mibeda li qed jaħkmu d-dinja biex għall-inqas dawn isibu sfida soda. Il-ġimgħa wara nofsinhar il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella iltaqa' wkoll max-Xejk. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru qal li jeħtieġ iktar dijalogu mal-pajjiżi tal-Golf biex ikunu indirizzati diversi problemi. Iżid jgħid li bis-saħħa hekk ikun hemm aktar kooperazzjoni bejn ir-reġjuni tal-Mediterran u l-Golf. Apparti l-Libja, kienu diskussi diversi kwistjonijiet oħra, fosthom is-Sirja, il-Ġordan, il-Lebanon u anke t-terrorizmu internazzjonali. Min-naħa tiegħu, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin tal-Emirati Arab Magħquda esprima s-sodisfazzjon tiegħu li ġie f'pajjiżna u qal li pajjiżu jixtieq li r-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi tilħaq livelli ġodda ta' kooperazzjoni.